Jew nippreparaw lna nfusna biex nieħdu sehem mill-ikla tal-mulej. F'kapitlu 12 Iżajja li qrajna fil-bidu, vers 2 insibu dal-kliem. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Nittama u ma nibża minn xejn, għax il-mulej Jehovva u l-qawwa u l-għanja tiegħi. U wkoll sar is-salvazzjoni tiegħi. X'jirt ifisser l-awtur meta qed jiddikjar lil mulej u s-salvazzjoni tiegħu? Għax taħsbu li jgħid qed jagħmel din l-isqarrija l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi. Fisser ħafna affarijiet, però qed jgħid illi Alla waħdu hu l-awtur tas-salvazzjoni tiegħu, ġifieri hu fassal il-pjan u ħaseb fis-salvazzjoni, Alla waħdu hu s-sors, l-oriġini tas-salvazzjoni, anke Alla waħdu huwa l-aġent ta' dik is-salvazzjoni, ġifieri kienu hu biss li ħadimha u ġaba fit-tmiem din is-salvazzjoni prezzjuża tiegħu. Salvazzjoni apparti minn Alla ma teżistix. Ma teżistix. U lanqas qatt ma jmissa tgħaddilna minn moħħna li teżisti xi tip ta' salvazzjoni apparti minn Alla. Fil-fatt fis-salvazzjoni Alla jeħlisna mill-ħtija u t-tniġġis ta' dnubietna. U dan Alla biss kapaċi jagħmlu. Ebda bniedem ieħor, ebda ħaġa oħra, Alla biss waħdu kapaċi jeħilsek mit-tinġiż dak il-ħmieġ, mill-kundanna u l-pena ta' dnub. Mhux biss, imma fis-salvazzjoni ninħelsu wkoll mill-biża'. Fil-fatt, Iżajja wkoll jgħid hekk, nittama u ma nibża minn xejn. Ma nibża minn xejn. Jekk Alla mhuwiex is-salvazzjoni tagħna biex xira jkollna għalfejn nibżgħu. Ħafna affarijiet ibeżżawna fil-preżent, ċirkostanzi mard, nistgħu lista sħiħa, nitwerru jekk Alla mhux is-salvazzjoni tagħna. Biża wkoll fil-futur, u żgur li nitwerru għal dak li hemm lest għalina, kundanna eterna, għal dawk li m'hemmnux Ġesu, misna ma nibżgħux jekk Alla mhuwiex salvazzjoni tagħna. Però min għandu l-Alla bħala s-salvazzjoni tiegħu ikollu s-sigurtà, u jkollu l-assigurazzjoni f'dil ħajja u anke l-ħajja li ġejja. Fil-fatt il-persuna mifdija biss kapaċi titkellem daqshekk konfidenza, għax hawnhekk turi ċertu konfidenza. Minu mifdi biss jista' jgħid u jistqar nittama u ma nibża minn xejn. Tajjeb ukoll ngħidu li min għandu l-mulej bħala s-salvazzjoni tiegħu mhux biss kliem, għax dan kliemu biss, taħir vojt le assolutament, imma għandu wkoll qawwa biex jgħix. U wkoll il-profeta jkompli jgħid hekk, il-mulej Jehovva hu l-qawwa u l-għanja tiegħi. Il-koll neħtieġu qawwa biex ngħixu dil-ħajja, ma nistgħux ngħixu dil-ħajja mingħajr ċertu saħħa, ċertu qawwa biex niddiljaw ma dak kollu li nintaqgħu miegħu. Issa min jipprova jsib dik il-qawwa u jistrieħ fuq l-id tal-bniedem, fuq ħwejjeġ varji, però ħajkun miżerabbli u eventwalment se jitkisser. Meta persuna tipprova ssib il-qawwa biex tgħix ħajja kif irida Alla fiċ-ċirkostanzi kollha mhux ħajrnexxielu. Però l-bniedem li jsib il-qawwa tiegħu fil-mulej ħajvinċi, ħajkun rebbieħ u ħajkollu lena wkoll il-jiem kollha ta' ħajtu kif rajna. L-aħwa mela ejjew hekk kif qegħdin nieħdu sehem f'din l-ikla tal-mulej bħala mifdija, naqdu flimkien u niċċelebraw is-salvazzjoni li kisbilna Ġesu. Din is-salvazzjoni li tinsab biss fih. Kif ukoll rajna illi dan huwa l-Messija, il-midluk, is-Salvatur tad-dinja u mhux biss imma jalla kull wieħed u waħda minna kif nieħdu sehem f'din l-ikla ngħidu wkoll is-Salvatur tiegħi personali illum ukoll. Amen.